Id-deputat Prim-Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fern arra u ta' informazzjoni ħażina meta provaj waħħal fil-Union tal-Infermieri u l-Qwiebel għat-telf ta' xi dożi tal-vaċċin għal kontra l-COVID-19. U mhux minnu li dawn intilfu minħabba xi direttivi tal-Union kif ipprova jinsinwa bi ħliemu il-Ministru tas-Saħħa. Hekk qalet l-MUMN fis-qarrija bi tweġiba d-dikjarazzjoni ta' Fern matul konferenza ta' raħbarijiet fejn indika li minħabba d-direttivi tal-Union intilfu 50 doza tal-vaċċin. F'kmieni din il-ġimgħa, ma nafxux il-biraħ l-ewwel jew it-tnejn, l-MUMN ħarġet direttiva lill-nurses taċ-ċentru tas-saħħa biex jillimitaw in-numru ta' fjali li jagħmlu reconstitution tagħhom. Il-bieraħ kellna l-ġara minħabba li bidilna sistema minħabba direttivi tal-MUMN illi kien hemm delay ta' xi ftit sigħat u tlifna baxar fjali minn dan il-vaċċin. Iżda fit-tweġiba tagħha l-MUMN qalet li kien ikun aħjar li kull Ministru Fern indirizza l-problemi li hemm fis-sistema ta' tqassim ta' dożi minn flok ma nfexxi waħħal fil-Union. Dan hekk kif mhux minnu li l-infermieri nagħtaw xi direttivi dwar dan. Anzi komplet l-MUMN l-infermieri fiċ-ċentru tas-saħħa qed jikkoperaw ħafna fil-proċess, tant li b'sinjal ta' maturità qed jadattaw għaż-żieda sostanzjali f'xogħolhom bloti tat-tilqima. L-Union qalet li bl-akkużi tiegħu Fern wera l-aktar livelli baxxi ta' etika fil-waqt li staqsitu għaliex għażel li jaġixxi b'dan il-mod f'din is-sitwazzjoni. Aktar u aktar meta jaf li t-telvin ta' dożi seħ minħabba li d-Dipartiment tal-Kura Primarja skeda aktar appuntamenti f'ċentru tas-saħħa partikolari mingħajr ma żied id-dożi fil-waqt li fiċ-ċentri tas-saħħa l-oħrajn ġara eżatt bil-kontra. B'kollox jidher li ntilfu ma' 30 doża tal-vaċċin għal kontra l-COVID. L-MUMN innotat li xorta waħda jibqgħu jsiru ħafna aktar appuntamenti mid-dożi disponibbli fiċ-ċentru tas-saħħa partikolari. Għal daqstant minħabba li fiċ-ċentri l-oħrajn kien hemm provvista massima id-dożi li ma natawx spiċċaw intilfu. Fl-istess qarrija maħruġa mill-MUMN, il-Union indikat li l-kap eżekuttiv tal-kura primarja tneħħa mitmexxija tal-programm ta' tilqim.